George Hisler li s'issa qed iservi bħala l-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika irċieva vot b'saħħtu mill-Parlament Ewropew biex ikun membru tal-Qorti Ewropea tal-Awdituri. Bil-vot li kiseb 551 favur u 33 kontra, ifisser li n-nomina ta' Hisler tinsab biss pass il-bot e kif jonqos biss l-approvazzjoni tal-Kunsil tal-Ewropa. Issa il-ħatra ta' membru tal-Qorti tal-Awdituri ta' Sur George Marius Hisler. Niftaħ il-votazzjoni. Nala il-votazzjoni. Ukoll din il-ħatra hija approvata. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu fuq Facebook, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg feraħ minn qalbu lil George Hisler għal dan il-vot b'saħħtu. Fil-waqt li qal li b'ħidmietu Hisler żgur li se jħalli impatt pożittiv f'din l-istituzzjoni Ewropea kif għamel kull fejn serva f'pajjiżna. Fil-fatt minn barra fil-ħidma legali u serva bħala segretarju parlamentari fi gvern nazzjonalista immexxi minn Edifen Kadami qabel ma fl-2018 sar l-ewwel kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Messaġġi ta' awguri waslu wkoll fost l-oħrajn mill-Partit Nazzjonalista u mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa. Ftit tal-jimilu, Hisler kien approvat mill-Kumitat tal-Parlament Ewropew għal kontroll tal-budget b'25 vot favur u 2 voti biss kontra. Fil-bidu ta' April, il-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar li kienet jinnomina lil Hisler għal din il-kariga Ewropea minkejja li kienet fadallu terminu ta' sena bħala l-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika. Fl-4 snin li ilu jservi f'din il-kariga f'pajjiżna, Hisler u l-uffiċċju tiegħu ippreżentaw diversi rapporti li saħansitra waslu għal reżenji ta' membri fil-Kabinett Laburista.